Mela, ħanibdew bl-ewwel riżultat dik il-kanzunetta illi ġiet l-aktar ivvotata minnkom il-pubbliku. Se jingħata trofi kemm lill-kantant, lill-kompożitur kif ukoll lill-awtur. Riżultat ta' televoting. Il-kanzunetta rebbieħa hija Sejħiet il-kantanta Marija Mallija. Il-kompożitur huwa Renato Briffa u l-awtur Joe Kirkop. So ngħidu li backstage hemm atmosfera mill-isbaħ u bħalissa min jaf x'ġennem naħseb jiena. U hawnhekk nilqgħu magħna il-kantanta illi ġiet ivvutata bħala l-aqwa kanzunetta bis-serata tal-lejla. Prosit. Mela, hawnhekk? Prosit. Naħseb il-lejla lejla memorabbli u x'veru. Wara dak ix-xogħol, ħidmiet. Sinjuri, applaus għal darb'oħra. Mela dak kien l-ewwel premju. Wasanna issa għal kanzunetta rebbieħa illi ġiet fit-tielet post mill-ġurija illi kellna hawnhekk il-lejla. Okay. Mela da xejn suspans. Ibda jiena. Ibdenti. Sanajt ir-rebbieħa. Proset. Ok. Mela, il-kanzunetta fit-tielet post iġib l-isem Marriċ, kantata minn Nadine Aksisa. Kompożitur Mark Spiteri Lucas u awtur Rita Paċ. Nistennew jaslu fuq il-palk, garanzija kuntenti ħafna u premju prestiġjuż. Proset. Il-kompożitur qiegħed magħna, nistennew l-awtriċi Rita Paċ u wkoll il-kantanta Nadine Aksisa. Proset kbira. Momenti sbieħ. Proset għal darb'oħra, Għadha wara ċaċipa kbira, sinjuri. U bat issa risqin dejjem. Eżatt, bil-mod il-mod. Lej dik id-diska U niset il-notom, edin dejjem jizdidu wkoll. Mela niġu issa għal-riżultat tal-pożizzjoni numru 2, id-diska suċċat fit-tieni post. ċed biddex, il-kamera jemmeda. Il-kanzunetta rebbieħa hija Intu jien, kantata minn J.M.ville. Kompożizzjoni ta' Augusto Cardinali, awtur Giovan. Nistennew il-J.M.ville. Garanzija fuq wara backstage, festa qawwija, festa kbira. Emmu, J.M.ville. Auguri. Proset. Ekku, il-chairman, il-segretarju ġenerali, jippresentaw l-award lil-J.M.ville. Ekku, proset. Jiet jawbadni leċitament. Anki, namettija. Mela, wasalna għal kanzunetta rebbieħa, l-kanzunetta fl-ewwel post
tal-konkors kanzunetta Indipendenza 2005. Tafu li mi? Le, mela, Mela, ipolek. il-kanzunetta rebbieħa għal din is-sena iġġib l-isem Ix-xemx mill-ġdid, kantanta Eleanor Kassar. Kompożitur Paul Abela u awtur Joe Julian Farrugia. Proset kbira Eleanor, proset. Proset Eleanor Kassar. Il-talent li matura bizmin, tant li issa Eleanor Kassar dajt, hija r-rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2005. Għanda dak l-unur, proset kbira. Żgur momenti li wieħed jibqa' ftakarhom dawn. Għalhekk nilaq xejn sekondi tema jdu ritratti kollha meħtieġa. Proset Eleanor. Ibqaw magħna li x'minn hawn ftit ieħor ovvjament se nagħlqu wkoll dan il-konkors biex nerġgħu nisimgħu għall-aħħar darba hawnhekk fuq il-park prinċipali lil Eleanor Kassar. Grazzi kbira l-ċermen tal-board. Sur Fredrik Zamid, grazzi għabla segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista Sur Joe Saliba. Grazzi wkoll tmur għall-Kumitat Organizzattiv tal-Konkors Kanzunetta Indipendenza 2005. Grazzi kbira tmur il-Carmen u l-kru kollu tal-lejl li kien xogħol il-lejlek ukoll mod speċjali l-direttur Daniel Lapira. Grazzi fl-aħħar fuq kollox lill-kompożituri, awturi u l-kantanti kollha li ipparteċipaw il-lejla. Grazzi tal-aħħar minn qalbna lilkom li naqgħu magħna hawnhekk u komplu naqgħu magħna fil-ġranet li ġejjin għall-attivitajiet kollha tal-Jum Indipendenza. Fl-aħħar però ma rridx ninsa nirringrazzja lil Mulej illi żamm illi m'għamlitx tal-lejla. Grazzi ħafna, grazzi. Mela le. Nirringrazzja lil kulħadd, lill-ommi u l-missieri dem kontu hemm għalija lill-bib tiegħi kollha u l-isponsor tiegħi lill-beauty team. Grazzi ħafna. Thank you. Grazzi lil kulħadd. Grazzi. Mela se ngħaddu għall-kanzunetta rebbieħa konkors Kanzunetta Indipendenza 2005, kompożizzjoni ta' Paul Abela, awtur Joe Julian Farrugia, kantata minn Eleanor Kassar, il-kanzunetta Ix-xemx mill-ġdid. Lejli tajjeb. Thank you. Grazzi Paolo Joe Julian. Thank you. Lanqas il-bitu
miġdijt f'dawn għajnejk. Sibt li tama temmet, tibti f'dan il-vjaġġ għassejt titqal, mitluf fil-ġbal. Sibt li skop tal-ħajja, bla ma stennejt, e kif illum ħarist f'għajnejk. Rajt mirabla tar, mimlija bjur fewwi, il-ħudda f'seffin, ferħan b'tek sabir. Raġenar immaġinarju illi sibu bis fil-ħor, lanqas il-pittur għad ma jbeġġi. Ħassejt nifsefur, waqtit li ma nissiex, dwaqtu sens neħjun, tqanqil ma jinħemix. It-bissim ma konx xaftajt imlili, ħeġġabtili l-qalb, jisni rġajt welit u nafanix. Inti l-baħar blu u jien ix-xatta ċar, klimek mimli wet, jagħtini l-fejqan, fuq ir-rana dinja wara konna aħna maħbubin. Sibt it-tama fik ta' ħajtillan, inti x-xemx miġdijt. Grazzi ħafna.